Il-Partit Laburista jisħaq illi residenti li jgħixu fl-oqsma ta' djar mhumiex residenti tat-tieni klassi. Għal snin sħaħ l-oqsma ta' djar tħallew mitluqim il-gvern u mhux biżżejjed li issa jitnedew skemi għal dawn il-postijiet li l-iktar li huma immirati għal partijiet komuni tar-residenza. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Mosta, l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-oqsma ta' djar għandhom bżonn qabża fil-kwalità. U għalhekk il-proġetti li se jitnedew se jsiru f'ħidma kkoordinata bejn il-Gvern ċentrali, il-Kunsilli Lokali u s-settur privat. Dan il-proġett b'investiment ta' madwar 700,000 euro mistennijati wiċċ ġdid lill-qasam ta' djar. Saħaq illi se ssir konsultazzjoni mal-familji u r-residenti u jekk kunsill lokali eventwali jkun irid jieħu ownership tal-proġett, gvern ġdid ikun disposti li jmexxih il-qudiem. Il-perit Daniel Camilleri li ħadem fuq dan il-proġett spjega kif l-għan huwa li jiżdied il-valur taż-żona billi tittejjeb l-infrastruttura u fl-istess ħin il-familji jkollhom post ta' rekreazzjoni. Bħala proġett ħankunu qegħdin intejbu l-infrastruttura li għandna preżenti, ħankunu qegħdin intejbu b'tali mod li l-areas li għandna bħalissa li huma abbandonati, ħankunu qegħdin nupgradejaw l-infrastruttura. Il-proġett se jkun maqsum f'żewġ żoni differenti. Fi triq id-dawr fejn illum hemm spazju miftuħ u mitluq se jsir tisbieħ tal-akwati u bini ta' Child Care Center. It-tieni żona hija fejn hemm il-ġibjun fi triq Zakak, illi se jinbidel f'żona rekreattiva. Sa dan it-tant il-ħamis filgħaxija l-Partit Laburista kompla jippreżenta lista ta' kandidati sa issa approvati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-ħamis filgħaxija ġew ippreżentati uffiċjalment il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-Florjana u Siġġiewi. Dan sar permezz ta' riċeviment fiċ-ċentri Laburisti tal-Florjana u Siġġiewi rispettivament.